Ħaddiema fis-settur tas-saħħa li huma meqjusa bħala frontliners fil-ġlieda kontra l-COVID-19 qed jilmentaw li mhux qed jitqasmu biżżejjed tilqim, kif ukoll dwar il-mod diżorganizzat li bih qed tingħata t-tilqima. Il-UHM Voice of the Workers qalet li l-Gvern wiegħed li sal-aħħar ta' Jannar jingħataw madwar 20,000 doża, inklużi anzjani ta' aktar minn 85 sena, nofs il-ħaddiema kollha fil-kura tas-saħħa u madwar 60% tar-residenti fid-dar tal-anzjani San Vincenz de Paul. Madankollu il-messaġġi li qed tirċievi mill-frontliners jindikaw li l-pjan ta' tilqim mhux qed jimxi kif mistenni. Jirriżulta li f'xi djar tal-anzjani immexxija mill-istat hemm nuqqas ta' provvisti tal-vaċċin. Impjegat f'dar tal-anzjani li tkellem mal-UHM saħaq li fil-każ tagħhom tellaw l-ismijiet bil-polza biex jiddeċiedu min minn fost il-ħaddiema se jingħata dan il-vaċċin. Sa dan it-tant fl-Isptar Mater Dei qed iqumu diversi mistoqsijiet dwar l-istrateġija adottata mill-management li jidher li qed takkomoda ċerti impjegati għad-detriment ta' oħrajn. Dan is-sentiment qed jinħass mod partikolari fost il-ħaddiema tal-ambulanzi u radjografi li tnejn li huma jiġu f'kuntatt dirett ma' pazjenti li jkunu pożittivi għal dan il-virus. Sorsi li tkellmu mal-UHM Voice of the Workers qalu dawk il-ħaddiema ingaġġati mill-kontrattur kollha nataw l-ewwel doża tal-vaċċin, iżda mhux dawk il-ħaddiema tal-ambulanzi li huma impjegati direttament mill-Ministeru tas-Saħħa. Għal xi raġuni il-proċess tat-tilqim għal dawn tal-aħħar qed isir bil-mod għal żewġ ħaddiema biss kuljum qed jingħataw l-ewwel doża. Il-mistoqsijiet ikomplu jqumu wara li sar magħruf li qraba ta' tobba fid-Dipartiment tal-Emerġenza diġà ġew offruti il-vaċċin qabel il-ħaddiema tal-kura tas-saħħa nfushom. Kategoriji oħra ta' frontliners li xi raġuni għadhom ma ġewx imlaqma kollha huma radjografi li fost id-dmirijiet tagħhom hemm li jieħdu X-ray ta' pazjenti infettati bil-COVID-19. Apparti dan jidher li hemm nuqqas ta' radjografi biex ilaħqu man-numru ta' pazjenti li qed jiddaħħlu l-isptar. Il-UHM qed tappella biex f'isem it-trasparenza il-Gvern jikkomunika l-kriterji li bihom qed jitmexxa dan il-pjan.